Folla sabiħa ta' tfal, żgħażagħ u anzjani ta' kull età il-ħadd filgħodu naqdu flimkien għall-mixja annwali ta' Ewropa Donna Malta, grupp li għaddi support lil persuni li jsofru mill-kanċer tas-sider. Dwar l-importanza u s-sinifikat ta' din il-mixja tkellimna ma' Gertruda Bela, President ta' Ewropa Donna Malta. Meta nagħmlu attività bħal din, in-nies speċjalment jarawha, jisimgħu fuqha u jieħdu iżjed interess li huma stess ikunu konxi tas-saħħa ħabba s-saħħa tagħhom ġifieri. Tkellimna wkoll ma' wħud mill-parteċipanti li attendew għal din il-mixja li telqet mill-Mal fil-Furjana sal-Feris f'Taslima. Għal NG Gray din il-mixja għandha sinifikat emozjonali e kif 20 sena ilu jitilfet lil-omm kawża tal-kanċer. To make awareness of breast cancer. My mum died 20 years ago of it, so it's very close to my heart. Il-ħabiba tagħha Daniela Houghton titkellem magħna dwar l-importanza li jkunu preżenti bħala turija ta' support. To raise awareness for breast cancer and to raise as much money as we can to go to research. Preżenti għal din il-mixja wkoll il-mara tal-Prim Ministru Michel Muscat kif ukoll il-kelliema tal-Oppożizzjoni għad-Dialogu Soċjali u Libertajiet Ċivili Claudette Buttigieg tispjega mhux biss is-sinifikat ta' din il-mixja imma wkoll l-importanza li titqajjem kuxjenza dwar l-screening tal-kanċer. Qed niċċelebraw il-ħajja ta' min għadda minn din l-esperjenza li mhijiex pjaċevoli assolutament, però fl-istess ħin qed nagħtu sens ta' tama lil min għaddej minn dan il-mument tan diffiċli f'ħajtu. Illum il-ġurnata f'pajjiżna għandna screening li huwa b'saħħtu ħafna, inkomplu ninkoraġixxu aktar nisa li meta jirċievu l-istedina jagħmlu l-screening qed jiġu salvati l-ħajjiet. U kalkulat li l-kanċer tas-sider jaffettwa lil mara minn kull 8, fil-maġġoranza tagħhom nisa li għandhom il-fuq minn 50 sena. Madankollu il-kanċer tas-sider f'każ jinqas komuni jista' jolqot ukoll lill-irġiel.